Bonġu ħbieb, dan huwa video li qed jiġi rrekordjat is-sibt billejl imma li qed joħroġ il-ħadd 16 ta' Mejju filgħodu. Qabel xejn għadni kemm tħallt lura d-dar wara ġurnata barra mal ħbieb għaldaqstant iva l-logħba rajta imma ovvjament ma stax noħroġ il-video minn qabel minħabba li għażilt li ngawdi l-ġurnata. Juventus li tanter tnejn ma tantx hemm xi tgħid l-aħwa fuq il-logħba, issa hija ħankunu onesti Facebook infaqqa bil-polemiċi miż-żewġ naħat u dan ifisser li l-koll qed naqblu illi dan is-sinjur li għandi fuq l-isfond ħdejja hawnhekk Gianpaolo Calvarese għamel froġa madornali sew fuq in-naħa ta' Juventus u sew fuq in-naħa ta' Inter. L-episodji huma qegħdin fajnej kulħadd jiġifieri ismani Calvarese jagħmel froġa biex anki ġurnalisti stabiliti bħal Enrico Mentana li mhuwiex ġurnalista sportiv ħareġ jitkellem u ħareġ jgħid dan għax-xaqa u għamel reklam ħażin lill-futbol Taljan minkejja li għandu fid interista naħseb li xorta waħda ħarġet biċ-ċar kemm dan ir-referi il-kelma eżatta hija tilef kompletament il-kontroll tal-logħba fit-tieni taqsima bid-diversi deċiżjonijiet ħażina li kien hemm, bid-diversi elementi ta' nervożiżmu li kien hemm fil-ground jiġifieri either way Calvarese għamel il-pudini. Mill-bqija jekk irridu ninsew il-parti u l-froġa arbitrali wisq qed nibża illi l-Inter kellna ċ-ċansijiet tagħna imma naħseb li l-Juventus jista' jkun li kien ħaqhom ir-rebħa bħalma jista' jkun li kien ħaqna nieħdu xi ħaġa aħna minn din il-logħba, jiġifieri si nista' ngħid li kienet logħba ta' draw. Forsi, imma forsi għax tant qafeġ Calvarese illi kellha bearing fuq il-logħba t-taffiċ ta' Calvarese u fuq dan l-ispunt issa nixtieq nitfa' ħarsti fuq il-logħba li ħajkun hemm fin-nofsija. U ma nafx hekk hawn xi supporters tan-Napli qegħdin jaraw dan il-video, jien il-biża' li għandi huwa illi l-partitarju Naplitan se jerġa' jaxxaqallhom, se jerġa' it-tim tiegħu ifalli bħalma fallew 3 snin ilu wara Inter Juve kontroversjali li spiċċat 3-2 għalkemm dikinhar konna l-Inter li tlifnija wara dik il-bidla Santon. Icardi kif spjegajt fil-video ta' nhar il-ġimgħa, partitarji tan-Napli qed nispera vivament li l-istorja ma tirrepetix ruħha u qed ngħid hekk għax naf li ġo Firenze ma tkunx rekord tajjeb ħafna. Issa li hemm ħbib tiegħi partitarji tal-Inter xorta waħda il-kampjonat huwa tagħna minkejja li l-Juventus rebħu l-logħba, rebħu kif rebħu lill-partitarji tal-Juventus ngħidulhom ifhimni. Orrek tifirħu għax irbaħtulna ma naħseb li qegħdin naqblu illi anke minn binari differenti Calvarese għax-xaqa. U nagħlaq dan il-videolog billi qabel xejn awguralkom ġurnata tajba, komplu segwu l-medji soċjali kollha tagħna, l-aħħar messaġġ prattikament issa huwa dan. Napoli, jekk tridu dak ir-raba' post, tridu tirbħu akkosta kollox illum fin-nofsija mal-Fjorentina. U naqaf hawnhekk.